Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ħareġ jattakka d-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru lejli Jum il-ħelsien li l-Gvern irid jibqa' jżid il-pensjonijiet, il-Children's Allowance u l-istipendji. Fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħansitra qal li n-nies qed jirredikolaw lill-Prim Ministru talli jagħmel dawn id-dikjarazzjonijiet. In-nies qegħdin jirredikolaw lil Robert Abela u lil sħabu. B'hekk Bernard Grech irrepeta fl-intervista l-messaġġ ta' Repubblika fi stqarrija nhar Jum il-ħelsien. Dronk ir-reazzjoni tal-Partit Laburista fi stqarrija fejn qal li bħal fil-każ tal-kontijiet tal-enerġija, Bernard Grech ma jridx jgħin lin-nies għax hekk jemmen u hekk kitbulu dawk li poġġewh fil-kariga. Skont Bernard Grech iż-żidiet li jitkellem dwarhom il-Prim Ministru mhumiex motivati mill-prinċipji u hawn irrefera għal programm elettorali. Iżda anke hawn il-Partit Laburista nnota kif Grech kien żbaljat, tant li fakkar kif iż-żidiet fil-pensjonijiet, Children's Allowance u l-istipendji huma wkoll miżuri fil-manifest elettorali Malta flimkien. Il-Gvern dak li wieħed iwettqu hekk beda jagħmel bl-ewwel budget minn 5 u hekk se jkompli jagħmel għall Partit Laburista. Żied li wieħed jifhem li Bernard Grech lanqas il-manifest tiegħu ma kien jafx fih, ħaseb wara l-manifest elettorali ta' ħaddieħor, iżda l-Gvern għandu manifest proposta ċara u determinati li ta' kuljum jaħdem biex ikun jista' jasal għalihom, tenna l-Partit Laburista. Iżda l-Bernard Grech il-Gvern rari jgħin jew jgħin biss qabel xi elezzjoni. Hemmhekk jipprova jtik xi ħaġa. Jew nkella qabel l-elezzjoni biex ittieħ il-vot. Għal dan filwaqt li kompla jattakka l-għajnuniet u saħansitra l-fatt li f'attività tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru tkellem dwar dawn il-prinċipji u dak propost fil-manifest elettorali. Quddiem dan kollu l-Partit Laburista żied li aktar ma jitkellem il-kap tal-Oppożizzjoni, iktar toħroġ fil-beraħ id-differenza fit-twemmin bejn il-Prim Ministru u l-Partit Laburista li jmexxi u l-kap tal-Oppożizzjoni u l-Partit Nazzjonalista li jagħmel parti minnu. It-tisħiħ fl-inċentivi u l-għajluniet lin-nies huma waħda mir-raġunijiet ewlenin għaliex iridu ta' kuljum naħdmu biex inkabru l-ekonomija b'mod sostenibbli. Fil-fatt dan huwa gvern li ngħinuna lin-nies isaħħaħa sena wara oħra, temm jgħid il-Partit Laburista.